Bdew jitqasmu l-fondi li nġabru matul il-maratona b'risq il-missjoni li saret matul ix-xahar li għadda. B'kollox kienu nġabru aktar minn 280,000 euro b'risq aktar minn 14 laqda li jagħmlu xogħol f'diversi pajjiżi fil-bżonn madwar id-dinja. Il-maratona b'risq il-missjoni kienet organizzata mill-Fondazzjoni U. Tkellimna ma' Nġabru mill-Fondazzjoni li ngrazzja lil dawk kollha li bi ftit flus ħasbu f'dawk li m'għandhomx il-bżonnijiet bażiċi. Nġabru 281,000 u 913 euro. U nek nixtieq pubblikament nirringrazzja lil Maltin u l-Awċin għaliex verament aħna din naraw il-missjoni bżonnu verament il-Maltin iħobbu għall-missjoni u hawnhekk nixtieq nirringrazzjahom f'isem l-14 l-organizzazzjoni li sejrin jibbenefikaw u l-lum. U għada aħna sejrin nqasmu il-flus li nġabru dikinhar. Nġabru għalilna wkoll li bħalissa għaddej ġbir ta' fondi b'risq istorjiet tad-Dominikani biex anke dawn ikunu mejjuna fil-ħidma tagħhom missjonarja. L-aħħar darba aħna kienu 14 dawn, kien hemm waħda minnhom il-laqdiet li hija tas-sorjiet Dominikani ma kinux preżenti dikinhar u xtaqna illi ndew b'din l-okkażjoni biex aħna sada hawnhekk tal-Fondazzjoni U aħna qegħdin nagħmlu ġbir propju ħalli dawn is-sorjiet Dominikani propju l-flus imorru għalihom, ħalli huma jkunu jistgħu jgħinu l-missjoni tagħhom. Il-maratona b'risq il-missjoni għandha l-mira li mhux biss tinħoloq tbissima fuq fomm min qed jgħix fil-faqar, imma ħidma li toħloq sistema ta' kif il-persuna tkun tista' tgħajjex lilha nnifisha.